Il-kampanja ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista bit-tema Ninvestu Fin-Nies se tilħaq il-qofol tagħha l-Ħadd 13 ta' Ġunju. Tul il-kampanja bosta lokalitajiet madwar Malta u Għawdex resqu l-quddiem bid-donazzjonijiet tagħhom. Il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard tkellmet ma' One News dwar kif dak li l-pubbliku jinvesti fil-Partit Laburista dan iroddu lura b'viżjoni u ħidma imprezzabbli. Meta tikkumpara dak li rnexxilha tikseb Malta mal-kumplament mhux biss tal-Unjoni Ewropea u tad-dinja, kulħadd jista' jasal għal konklużjoni kemm dan il-pajjiż kien fit-tmexxija f'idejn tmexxija soda. U dak ma ngħidux aħna iżda jgħiduhom ir-riżultati. Il-poplu jaf hemm barra li għal kull ewro li jinvesti fil-Partit Laburista, il-Partit Laburista ser iroddu lura b'viżjoni għall-Partit u aktar. Anzi aħjar u iktar importanti minn hekk għall-pajjiż. Dr. Attard appellat biex kulħadd jagħti sehemu kif jista'. L-appell tagħna hu biex kulħadd jikkontribwixxi miftit li jista'. Nassugurawkom li għal kull ewro li jiġi investit fil-Partit Laburista, il-Partit Laburista ser iroddu b'ħafna iktar lill-poplu Malti wawċi kollu.